Jena Mark Camilleri, il-kap eżekuttiv tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb u hawnhekk qegħdin fil-Librerija Ċentrali ta' Belt is-Sebħ. Prattikament il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb għandu responsabilità li jorganizza l-Festival Nazzjonali tal-Ktieb u l-Premju Nazzjonali tal-Ktieb li huma l-aktar żewġ avvenimenti importanti matul is-sena rigward id-dinja tal-Ktieb lokali u apparti minn hekk jagħmel xogħol ieħor li huwa relatat mal-edukazzjoni u l-ktieb b'mod wiesa' u b'mod ġenerali. Bħalissa ġifieri nagħmlu xogħol relatat ma' l-istrateġija tal-litterizmu tal-Ministeru tal-Edukazzjoni eżempju, billi immorru fi skejjel u nixtru kotba, nissupplixxu l-klassijiet u dawn l-iskejjel b'kotba li huma adattati għat-tfal, ngħinuhom billi najdu lill-għallima u lill-kapijiet tal-iskejjel kif jagħmlu l-aħjar użu minn dawn il-kotba. Għandna attivitajiet bħalissa illi qegħdin norganizzaw u nippreparaw biex natwaw illi huma ġejjin mill-aħħar budget, mill-aħħar miżuri tal-budget u dawn huma diversi fosthom il-ħlasijiet l-awturi tal-jeddijiet tas-self-publiku bl-Ingliż il-Public Lending Rights. Din hija inizjattiva illi ħanitwawha u neffettwawha dal-waqt fil-jiem li ġejjin. Hija miżura li kienet ilha mistennija f'Malta u fl-aħħar ħankunu qegħdin nikkompensaw l-awturi lokali tal-librerijji pubbliċi jagħmlu użu mill-kotba tagħhom. Inizjattivi oħra li ġejjin mill-aħħar budget huma il-Book Fund eżempju, illi huwa fond ta' 30,000 euro illi minnu ser jiġu sussidjati pubblikaturi u awturi biex jagħmlu il-proġetti tagħhom. U inizjattivi oħra huma bħal ix-xogħol li ħanamlu matul is-sena barra minn Malta biex nipromovu l-kotba u l-letteratura Maltija fis-swieq barranin, speċjalment fil-parteċipazzjoni ambasċatorjali tagħna li ħassir fil-Fiera ta' Londra f'April li ġej. Dawn huma biss ftit mill-attività, l-attivitajiet u l-inizjattivi li qed norganizzaw u naħdmu fuqhom għal din is-sena. Hemm ħafna inizjattivi u organizzazzjonijiet oħrajn u jekk ikunu tixtieq tafu aktar inħeġġiġkom biex iżżuru s-sit tagħna fuq www.ktieb.org.mt. Grazzi ħafna.